Mela, qabel nibdew diskussjoni interessanti ħafna sekonda magħna lil Dr. Frank Bordelli, lil Lidia Bela mill-Partit Laburista, l-David Aġus mill-Partit Nazzjonalista, l-Robert Musumeci, u sejna qatt magħna wkoll David Take li huwa kritiku bħalissa qed jgħid li Dr. Adrian Delia m'għandux jibqa' mexxej tal-Partit Nazzjonalista waqt li qed naraw l-iżviluppi ta' xed jiġri anke bħalissa fl-elezzjoni lid-darba tal-kunsilli lokali. Imma qabel se nibdew b'xi ħaġa ħelwa hawnhekk għandna lil Jocelyn u lil Jeremy. Jeremy u Jocelyn i laborista u nazzjonalista. Mhux tal-li hekk it-tnejn kandidati i mal-Labour naturalment u man-nazzjonalisti i għal 40 vot, mhux vera. Għal 40 vot ma telaġġ fil-Kunsill taż-żejtun. U Jeremy ħames minuti ilu għadu kif tela kunsillier. Issa, qabel ma nitkellmu fuq issa, hemm ħodkom dikinhar meta kien hemm l-elezzjoni tal-MPs, tajjeb, il-Partit Nazzjonalista ma mar tajjeb xejn fiha biċċa xogħol Jeremy. Int ma nafx kif kont dak il-ħin. Kont ikkawt il-ħogħira. U min jaf kif qed tħossok. Tifattera ġeddi kien dak il-ħin. Ija, daqse. U inti kont il-kwartieri qed tifraħ, mela inti tifraħ u da mbikke. Tkellim tu jew dak il-ħinek. Bagħtu żewġ messaġġi. Bagħtu l-messaġġi li xulxin. Għax daw dak kemm ilkom flimkien intom? Ilhom 9 xhur. Ilhom 9 xhur flimkien, eh? Eżatt. Min jaf kif għaddejtu għad il-kampanja? Le, mhux daqshekk gravi tom. Le, mhux daqshekk gravi? Le, le, le. Ej, tu xiftit il-xulxin. Ija. Vera li inti qassamt il-leaflet ta' dan? Ija. U ġejn lili. U ġejn lilek. Imma qabdet ix-xita għandi kunu ma jinek. Imma l-intenzjoni kienet lejna. Jiena nafx xi ktibtu lil-xulxin. L-ewwel u ma tkellimx naturalment inti minja. Men flaħt titkellem, jew wara dak ir-riżultat, eh? Allura batit leki u għandna hawnhekk qaltlu naf li m'għandix moħħ, m'għandekx moħħi, imma xorta nħobbok. U jiġeb xogħol miskin kien da xejn kwetat u qalla grazzi anke jien inħobbok. Imma, meta beda jistejqer, meta beda jistejqer, u mbagħad batilha ieħor li jgħidilha hekk. Enjoy ir-rebħa. Ara tweġġa. Issa waqt li inti qed tistenna riżultat tagħha. Mela, għandek di situazzjoni. Jekk titlaqi, jitilfu siġġu ieħor dik kien jolqos in-nazzjonalisti, u jekk ma titlax, għalmenu tibqgħu hemm. X'iex taqgħod iddi dak il-ħin? Ikont niksu, I mean. Hija nafu ma imma finalment, x'iex taqgħod? Għasna fil rispondi għalli mis-sozija. Għalix? Għax it-tnej kondi għu biex għax minn terra, minn trazzwestra bibti għaj u ma kollegi ti għaj. U ġos li kont id-deja, kont għanni kumpanja u għattin voti, mera il-għannija tu għek. Ixtaqta t-traw. Rittom it-tnej, ma kellek stajt soħdom it-tnej. U inti jissa kif kont id-deja? Fem awguraw, awgurajtlu, għannaqtu fl-istess ħin inħabbat najed Viva l-Labour ma l-oħrajn. Xorta ġifiri. Imma awgurajtlu. U ħadd pjaċir imma li tilla. Għad gostu. Issa da kemm ilu ġifiri. Għabel ma ġejna. Għabel ma ġejna. U inti l-familja tiegħek Labour u inti naturalment il-familja tiegħek nazzjonalista. Però in-nanna tagħha, xiex. Ma taħħa, ma t-sua għisto, ta' xkem trobni. Ija. Trobbo għafna ġiviri. Għalmen, u għandek da' ġej. Eżatta. Xiex? Eżatta. Intaw apposta edin bl-ahmar u blu, jow kombinazzjoni. Eżatta, jow trobbo għafna blu. Eżatta, trobbo għafna ahmar. Ekko, ekko. U tippruvaw tipperswadu li xurxin, ġiviri inti, ġiri, provaj tajdlu. Ifem, u jgħaj, bħekku jgħam xiex u jgħabek u jgħaj tijaw u jgħinnej tijaw, ma bat laħar minn laħar minn widna daħar minn laħar ħareċ ġifiri. Jgħaj, eżempju, ikku jgħam xiex, eżempju, darba għajt jgħaw zambuskat għatma kien favur, għatma kien kontra l-Unjoni Ewropea. U jgħat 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 kont titlob u kont tgħidlek fit-talbatli ejn infittex tfajla bil-aqal u nazzjonalista. Kont titlobu hekk, eh? L-ewwel biċċa. Joħra fixkel naħseb.
Issa intom l-attivitajiet u kol, kolkom diversi attivitajiet, inti t-wolf tal-Labor u jiti ġif tal-P. Jo, ma t-wolf. Le, ma t-wolf, ma t-wolf. U laqas id-di. Le, jina. Ma smidik, per eżempju, jena għamlu. U jimur waħdu ma sħabu, jina mur għalija. Għalikom, ma t-morux ta' xurxini. Le. Għalra fil-kampanja, ma kontux wis fil-imkien. Le. Min għalija kontu t-parkja, kont t-parkja ġissu, uġbera. Kont t-parkja. Il-pietan, insomma? Ujim, imxin, imxin, nitlan fuq inħat tal-kwartier, infatti anka l-counting, kwalki għad vera strambu, jitħol il-kantin taħħom, u jitħol il-kantin taħna, ġifiri. Mbatt nċempru xuxin biex nħorġu. Biex tiġu law, per eżempju. Però fl-istess ħin, tinħabbu, ġveru. Xaħna, Pepe, ekk najdira, il-politika anka nistembar ekk ridu jarawa. Illi naffa meta tmur għal tal-ħaxix, inti tażel it-tuffieħ jew il-jarriġ. Fiħabraħa tnejn huma frott. Id-differenza hija t-toma. Imma tnejn huma frott u tnejn huma tajbin. U dik iridu jaraw in-nies. Illi l-politika partiġjana Zombovi ġemu jaraw it-tajjeb ta' tnejn li huma. Il-metodu. Qed narawha quddiemna. Nawguralkom.